Il-ħamis filgħaxija ġie inawgurat il-bini ta' ċentru ċiviku ġdid tal-Fgura. Dan iċ-ċentru mbena kompletament ġdid fit-triq ewlenija tal-Fgura, wara li tul dawn l-aħħar 16-il sena inħass il-bżonn li tinbena binja ikbar għall-użu tal-lokalità. Dan wara li l-post minn fejn kien qed jopera dan il-kunsill kien pjuttost żgħir li ma setax jilqa' iktar ħaddiema fih. Il-proġett sar b'ħidma kbira mill-Kunsill Lokali. Parti kbira mill-ispejjeż ta' din il-binja madwar 600,000 euro ingħataw mill-Fond għall-Iżvilupp u l-Ippjanar. F'kumment ma' dan l-istazzjon, il-Minority Leader tal-Kunsill Lokali tal-Fgura Charles Bonello tkellem dwar il-proċess li għadda minnu dan il-Kunsill sabiex wasal għall-inaugurazzjoni ta' dan iċ-ċentru ċiviku ġdid. Fl-aħħar il-Fgura għandha ċentru kif ixtieqla. Dan huwa proċess li ilu għaddej mill-kważi mill-bidu tas-sena 2000 kważi, huwa proċess twil illi rajna stadji differenti, xtajna l-postijiet, waqgħu l-postijiet, għamilna l-pjanti permessi, bini, kienna wkoll neħdu forma ta' loans mill-bank, però fl-aħħar wasalna hawnhekk. Dan iċ-ċentru se jilqa' fih ukoll uffiċini għal Home-Based Therapeutic Services, spazju sabiex l-artisti jesibixxu x-xogħol tagħhom kif ukoll sala l-użu tal-komunità tal-Fgura. Permezz ta' din il-binja ġdida, il-Kunsill qed iħares il-quddiem sabiex jagħti servizz lir residenti tal-Fgura biex bekk ikunu aktar muqdijin u milquwajn.